Għanna nbidlu il-mentalità tagħna dwar is-saħħa mentali, ejja nfittxu l-għajnuna. Hekk sostniet il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond Stephanie Dimexant f'intervista ma' Net News fejn spjegat li huwa xjentifikament ippruvat li wieħed minn kull 3 persuni xi darba matul ħajjithom ser isofru minn problemi ta' saħħa mentali. Iżda saħqet li l-pandemija tal-coronavirus ċertament illi qed taffettwa lil kulħadd. Din il-pandemija għamlet affett fuq is-saħħa mentali ta' kull wieħed u waħda minna b'xi mod jew ieħor. Bħalma l-infezzjoni tista' taqbad il kulħadd b'mod fiżiku, bl-istess mod moħħna jista' jiġi affettwat. Qalet illi blan illi nevitaw episodji ta' ansjetà ħsibiet ta' inkwiet li tant jiżdiedu li jeħdulna kontroll ta' ħajjitna wieħed għandu jillimita kemm jista' milli jiġi bombardjat b'informazzjoni. Insistiet li dan huwa wieħed mill-iżvantaġġi tal-midja soċjali li rajna fl-aħħar xhur għalkemm dan irid iseħħ billi ngħinu lilna nfusna wkoll. Aħna nimmaneġġjaw il-ħsibijiet tagħna mhux inħallu l-ħsibijiet tagħna jimmaneġġjaw lilna. U dak huwa proċess fejn il-persuna trid titgħallem kif tista' tagħmlu dan. Stephanie Dimexant sostniet li n-numru 1770 tal-Fondazzjoni Richmond huwa disponibbli 24 siegħa kuljum fejn persuna tista' ssib professjonisti li jisimgħuha u jgħinuha mingħajr l-ebda ħlas filwaqt li tinżamm l-anonimità tal-persuna wkoll. Saħqet li l-ammont ta' telefonati li rċevew fl-aħħar xhur dejjem kien konsistenti man-numru ta' żidiet fil-każi fejn spjegat ukoll li dan l-aħħar it-tip ta' telefonati qed jinbidlu. L-ammont ta' telefonati jimxi pari passu isu ma' numru ta' infezzjonijiet li jkunu fil-pajjiż. Meta l-infezzjonijiet naqsu, in-numru ta' telefonati naqsu. Kif irġajna bdejna naraw iż-żieda matul dawn l-aħħar ġimgħat, irġajna bdejna naraw żieda fit-telefonati. It-telefonati issa nbidlu. Qegħdin naraw iktar nies li għandhom forsi qabel kellhom problemi ta' saħħa mentali u dis-sitwazzjoni reġa' ġabitilhom ċertu sintomi, nies li kif qed tajjeb inti fil-bidu ilhom magħluqin ġewwa u allura issa qed iħossu isu l-effett fit-tul ta' l-iżolament u tal-fatt li qed iħossuhom waħedhom. Issa qegħdin naraw dawk it-tip ta' telefonat. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond ħeġġet lil pubbliku biex ma joqgħodx lura milli jfittex l-għajnuna ħalli jkun limitat l-impatt fit-tul tal-virus. Ħeġġeġ lin-nies biex jagħmlu użu minn dawn is-servizzi biex jillimitaw l-impatt fit-tul illi din il-pandemija jista' jkollha fuq is-saħħa mentali. Għaliex nafu illi iva iċ-ċirkostanzi huma tali illi jista' jkun li jkollna impatt fit-tul fuq is-saħħa mentali tagħna. Hija appellat ukoll lil dawk il-persuni li għal xi raġuni jew oħra huma verament beżana milli joħorġu biex tal-inqas imorru passiġġata waħedhom jew ma' dawk il-persuni li jgħixu taħt l-istess saqaf biex ibidlu l-ambjent ta' madwarhom. Dan filwaqt illi appellat liż-żgħażagħ sabiex bl-użu tat-teknoloġija ikellmu lill-ġenituri u lin-nanniet tagħhom.